F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ikun hemm sinjali fix-xemx u l-qamar u l-kwiekeb. Il-ġnus fuq l-art b'qalbhom ittaqtaq ma jafux x'jaqbdu jagħmlu minħabba l-ħsejjes tal-baħar u tal-imwieġ. In-nies ruhom ħirġa bil-biża' billi jobsru x'ikun ġej fuq id-dinja għax il-qawwiet tas-smawiet jitqalbu. Imbagħad jaraw li l-bniedem ġej fi sħaba b'qawwa u glorja kbira. Meta jibda jseħħ dan kollu, qawwu qalbkom u erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux il-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom għal rrieda. Għaxu jum li qed jaqa' bħal nassa fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jtolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti temmen li d-dinja kif nafuha illum se tispiċċa hekk kif Ġesu għalinna? Ġesu iwissi lil dawk li kienu joqogħdu f'Ġerusalemm dwar id-distruzzjoni tagħha minħabba li hi rrifjutat il-Vanġelu. Ġesu jitkellem ukoll dwar il-ġudizzju fl-aħħar tad-dinja. Huwa biss il-għama spiritwali li jżommna milli narfu is-sinjali ovvji tad-diżastru li ġej f'jum il-ġudizzju għal dawk li rrifjutaw li jagħtu widen għal kelma ta' Alla li ssalvana u għal grazzja tiegħu. Ġesu kien onest b'mod komplett u qal lid-dixxipli dak illi kellhom iħallsu biex jimxu warajh. Minkejja l-prezz huwa kbir u wiegħed li qatt ma jitlaqhom waħedhom, imma li jkun dejjem magħhom fi żmien ta' tribulazzjonijiet. Il-qaddissin u l-martri li għaddew minn turmenti u anki minn mewt għamlu il-ħabsijiet tagħhom tempju ta' tifħir minn fejn kienu jfaħru lil Alla u l-irbit tagħhom tron għal glorja ta' Alla. Huma kienu jafu li l-preżenza ta' Kristu fosthom kienet dejjem f'kull ċirkustanzja magħhom biex issalvhom. Ġesu joffrilna s-sigurtà meta aħna affaċċati mat-theddid ta' din id-dinja. F'Luqa kapitlu 21 vers 18 Ġesu jgħid: lanqas xara minn raskom ma tintilef. Id-dixxiplu li jimxi wara Kristu jista' jitlef ġismu, imma mhux ruħu. L-akbar don li għalih għandna nkunu grati u li għandna nirringrazzjaw lill-Alla tiegħu hu s-salvazzjoni u l-adozzjoni tagħna bħala uliedu. Għandna nirringrazzjawh għaliex it-tama hi kollha fil-ġenna u fil-weda li Ġesu għad jerġa' jiġi biex jistabbilixxi b'mod sħiħ is-saltna tiegħu tal-paċi u tas-sewwa. Ġesu jitkellem dwar it-tieni miġja tiegħu bħala fatt magħruf, bħala avveniment ċert li għandna nistennew li jseħħ. Din il-miġja se tkun immarkata b'sinjali li kulħadd se jaraf, sinjali li se jwerru lil dawk li ma jkunux ippreparati
u jimlew bil-għaġeb lil dawk li jkunu lesti biex jintaqgħu mal-mulej. Meta l-mulej jerġa' jiġi, hu jistabilixxi l-ġustizzja u s-sewwa u jagħti l-ħlas mistħoq lil kull min dieħ tajjeb. Il-ġudizzju tiegħu huwa sinjal ta' tama għal dawk li jafdaw fih. U inti tittama falla u fil-weda tiegħu li jerġa' jiġi u jistabilixxi s-saltna tiegħu fuq l-art kollha. Hemm xi ħaġa f'ħajtek li żommok lura milli tirċievi l-ferħ u l-libertà li l-mulej joffrilek. Alla jrid li qlubna jkunu għalih u għas-saltna tiegħu. Imma qlubna ġieli jkunu mtaqla bil-ħafna preokkupazzjonijiet u bid-dnub. Ġesu joffrilna l-libertà vera, il-libertà mill-qawwa tad-dnub u mill-ħela. Il-ħela tagħna nfusna fuq affarijiet li mhumiex neċessarji u li jbeduna minn Alla. Ġesu joffrilna l-libertà mill-qawwa tal-vizzi u mill-iskjavitu tal-passjonijiet tagħna. Milli nagħmlu l-ikel, ix-xorb u affarijiet oħra bħala sidien tagħna, minflok bħala l-qaddejja tagħna. U Ġesu joffrilna l-libertà mill-qawwa tal-ansjetajiet u tal-inkwiet żejjed li jipparalizzawna. Li nkunu mimlijin bil-biża' minflok inkunu mħeġġa bl-imħabba ta' Alla. Ġesu iwissina dwar it-tentazzjoni li aħna naqgħu lura, li nitbedu mit-triq jew li norqdu l-irqad spiritwali. Huwa vera faċli li aħna ninqabdu nkunu medija f'ħafna affarijiet tal-mument preżenti u li nittaqlu b'ħafna nkwiet. Il-mulej jaf bin-nuqqasijiet u l-isforzi tagħna kollha u jagħtina l-grazzja biex aħna nġorru is-slaleb tagħna u nimxu warajh fit-triq tal-qdusija. Imma hemm ħaġa waħda li hu ma jittollerax: l-indifferenza jew li nkunu passivi meta aħna għandna nfittxuh b'qalbna kollha. U l-attitudni tagħna li aħna ma nagħtux każ jew li ma nagħmlu xejn. Alla jistenna ħafna minn għandna, jistenna dak li aħna ma nistgħux nagħmlu mingħajr l-għajnuna tiegħu. Il-grazzja tiegħu hi biżżejjed. Hu jistenna minna li nkunu attenti għal miġja tiegħu f'kull ħin, li nitolbu mod speċjali għal qawwa u biex nipperseveraw fil-fidi, li ngħaddu minn provi li jiġuna u li naħarbu kull tentazzjoni ta' dnub, speċjalment tal-apostesija, jiġifieri li aħna niġħdu lil Kristu minħabba il-biża' jew is-supervja. Alla huwa dejjem lest li jimlina bil-grazzja u bil-qawwa tiegħu. U qalbek tixxenna għal Alla jew hija mtaqla b'ħafna affarijiet oħra. Mulej, imlina tant u tant affarijiet tajba li jiġu minnek. Imla lil qalbi bil-imħabba, bil-paċi, bil-ferħ u bis-sewwa tas-saltna tiegħek. Aziza Marija, Om ħelwa tiegħi, itlob miegħi u għalija biex qalbi titħeġġeġ bin-nar tal-Ispiritu Santu ħalli jien nixxennaq dejjem iżjed għas-saltna ta' ibnek u għall-miġja tiegħu fl-aħħar jum. Amen.